sta jmur biex nagħmel programm Kemm ieħor. sart? 600. 600. Ok. Kif ħadet għawmok? Ħażina, uġġajta ħafna, immens uġġajta, ommi, missiri, l-ħija l-kolla, l-familja kolla, part il-mam, vera l-mam li zeta saqti, la barroz family u kollu. Kif saru jafu? Mill-account, mbatt induna, naqsu l-flus. U inti kif sir taf li huma jafu? Għax darba konti għad barratniħu u batli u għalli Tersaqx l-dar. Min? Missiri. Dak il-moment hemmhekk mort ngħix fil-carpark. Sewa. X'inqallek Tersaqx lejn id-dar? It-tweġib weġibtu? No. Ma ċempiltlux? Kont Kont taf għalfej? Tfejt il-mobile l-ewwel. Tfejt il-mobile? Il-guilt u xejn ma stajtx I couldn't deal with it. Ġili indirizzajt għadima missierek? Ġi tkellim ta' mommi. Fimt? Ġi tkellim ta' mommi kemm il-dispjaċina ħafna folli għamiltana. U kif toħoda? Ħadet ta' kbira, għadha toħda kbira, u manti xtortu. That was very selfishly and very busted of me. Biex wara li għamlu fuq kollox li zamun id-dar men ħaddu paċenzja bija u nasal biex namel daw l-affarijiet. Fimt? Qatt ma kont nemmen li nasal biex namel daw l-affarijiet. Qatt. U spiċċajt għod f'dil-karozza, insomma? Kif kienet il-ħajja fil-karozza? Xej, u ġejta barra minna, ġi karozza men, ġili kess ħagġa li l-għen, grazzja l-għalla miskina kienet titmani, l-ħabba tijaj, fimt? Tħallina ħasal. Din il-best friend li għettaj. Mela, tħallina ħasal għanda fil-restaurant. U noqt fil-restaurant ġili, fimt, ġili noqt fil-karozza. Nothing. No life. Un bat rġajt għal-program. U xkont tħoss fuq kien nifsek dak li self-esteem nimmaġna mal-art? Kollox mal-art u marriċ nar nis, nkun naf bin-nis, ovvjament minn jarak, id-dax il-lost jew men. Ġili għallef su il-karozza fil-tibta fil-ħodu, men jiġi jiftaxħat, għatta ta' Kristu. Jiftaħlek il-karozza? Ġiġi xi migranti, men, jow jiġi braw jisiru, u għek jiftħu jisibu li, per eżempju, għatta tal-Madonna, men, kien irħassarni. Kemm il-darba ġradlek di? Diġi darbtej, ser u l-kaxxa tal-medication, kemm il-karozza, fint. So, u kemm għat li d-domt fija? Il-karozza għamilt 1 month. Għamilt xar tiġ fil-karozza stija. 3 weeks or 4 weeks, xaġek. 3 to 4 weeks. X'kien jaddilek minn moħħok dak iż-żmien? Asnaf men, da kont għaddi moħħi flużu, għanku għanes. Kif għan il-kwista biex nuża, so like here. Jiri kont full-fledged drug addict. Junkie, ju. Junkie, yeah. Junkie. Mela, tlaqna?